L-4 filgħaxija l-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra reġa' ltaqa' bilan li jintlaħaq qbil dwar ħidmet il-Parlament fix-xhur li ġejjin. Dan wara li fil-laqgħat li saru baqa' ma ntlaħaq l-ebda qbil dwar meta ser tibda d-diskussjoni fuq il-mozzjonijiet tal-Oppożizzjoni dwar il-Ġustizzja u l-Intern u dwar Richard Kakija Caruana. Fil-bidu tal-laqgħa l-Speaker Michael Frendo ħabbar li d-diskussjoni fuq il-mozzjoni dwar il-Ġustizzja u l-Intern se tibda fit-23 ta' Mejju u tispiċċa fit-30 ta' Mejju. Bil-vot jittieħed dakinhar stess. Dwar il-mozzjoni l-oħra tal-Oppożizzjoni dwar Richard Kakija Caruana, il-qbil huwa li l-vot jittieħed mhux aktar tard mit-18 ta' Ġunju. Jista' jkun li l-vot jittieħed qabel jew wara biftehim bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra. Fid-9 ta' Mejju apparti li ser jittieħed il-vot dwar l-abbozz li jimplementa l-miżuri tal-baġit, se jittieħed vot ukoll fuq il-mozzjoni tal-Gvern dwar mekkaniżmu biex ikun iffinanzjat il-proġett tal-Parlament il-ġdid. Il-Partit Laburista minnaħat tal-Oppożizzjoni illum wara li jimxi b'mod responsabbli minkejja li aħna stajna nimpikkaw għażilna triq ta' responsabilità. U dan għamilnieh aħna serenità u għaliex nifhmu illi l-bon sens għandu jipprevali fl-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna.